F'Ottubru tal-2010 s-Sindku Nazzjonalista ta' Kerċem Joseph Grima apparkja l-mutur tiegħu fi triq l-avukat Anton Kallejja f'Kerċem fuq Double Yellow Line. Pulizija li kien xogħol fuq il-post ta' ċitazzjoni lis-Sindku u minn hemm inqal argument li wassal biex is-Sindku laqat lil kuntistabli fajnejh u kissirlu n-nuċċali tax-xemx. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Edwina Grima sabet li s-Sindku Nazzjonalista Joseph Grima ħati ta' 3 kapi ta' akkuża. Fost oħrajn li jeddet u kawża ġrieħi ta' natura ħafifa fuq il-kuntistabli. Fis-sentenza tagħha l-qorti rrimarkat kif wara dan l-inċident, is-Sindku ċempel lis-Supritendent Simon Gallia biex jitlob il-benedizzjoni tiegħu talli kien ipparkja l-mutur tiegħu illegalment. Il-qorti kriminali konkludiet li kienet tistenna komportament iktar eżemplari minn Sindku ta' Raħal li għandu jagħti eżempju bl-imġiba tiegħu u mhux jeżerċita forza minħabba l-kariga li okkupa. Il-qorti qalet li l-azzjonijiet tas-Sindku ta' Kerċem setgħu faċilment jiġu evitati kieku Grima ċetta ċitazzjoni u jekk ma qabilx magħha jikkontesta. Is-Sindku Nazzjonalista nata sentenza ta' ħabs sospiża l 3 snin u ntalab iħallas 15,000 euro f'danni lill-Pulizija li kien qed jaqdi dmiru. Joseph Grima li għandu 41 sena jaħdem bħal uffiċjali eżekuttiv fil-Ministeru ta' Għawdex immexxi minn Giovanna De Bono. Huwa wkoll membru tal-Kumitat Reġjonali tal-Partit Nazzjonalista u membru fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.